Wara sajf li matulu residenti ta' Triq il-Wied f'Ħalbalzan kellhom jissapportu trapu l-ħmieġ, issa waslet it-tieni xitwa li matula jridu jissapportu l-arar u t-tajn. Fl-aħħar jiem kienu diversi l-episodji fejn l-ilma tax-xita għaddej bi pressa qawwija minn taħt l-art spiċċa ħireġ bil-ġenb tat-triq, xhieda li ngħatat tarmak iżda l-problema ma ġietx riżolta. Lejn tmiem Novembru nfetħu wkoll toqob kbar f'parti tat-triq li ftit tal-ġimgħat qabel kienet ingħatat it-tarmak u bħalli kieku dan ma kienx biżżejjed issa mal-arar mill-ilma tax-xita żdiedet ukoll nixxija tad-dranaġġ fuq at-triq fost it-tifrik. This is not acceptable. Kif irid naħdem jiena dan drejnix kollu ħireġ quddiem is-salon dal-għodu. Min ħajjipparka qudiemi din ir-rieħa? Dwar dan il-proġett ta' Infrastructure Malta, il-Ministru Ian Borg ilu 4 xhur li ma' Net News ftaħar li x-xogħol fi Triq il-Wied f'Ħalbalzan miexi b'ritmu maġġel. Informati li x-xogħol għaddej ġmielu. Ironikament waqt li aktar toroq ġodda magħmula minn Infrastructure Malta qed jiġdu xogħol magħmul ħażin, is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus fil-Parlament kien ftaħar b'xogħol ta' kwalità.